Fis-seduta ta' 2 filgħodu l-Kumitat tal-Istandards fil-ħajja pubblika ma ddattax ir-rakkomandazzjonijiet li saru mill-Kummissarju tal-Istandards fil-ħajja pubblika il-Prim Mħallef Emeritu Joseph Azzopardi dwar ksur ta' etika mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg. F'Mejju li għadda l-Kummissarju tal-Istandards sab li Dr. Borg kiser il-kodiċi tal-etika meta għamel kummenti għarriqa dwar ir-responsabilità tar-restawr ta' Forti Xambrej. Il-kummenti u l-ilment sar qabel il-ħatra tiegħu ta' kap tal-Oppożizzjoni. Fid-deċiżjoni tiegħu il-Kummissarju kien talab lil Dr. Borg biex jagħmel apoloġija bil-miktub, madankollu huwa rrifjuta li jagħmel dan u l-każ tressa quddiem il-Kumitat Parlamentari. Il-Ministru Jonathan Attard qal li l-Kumitat kellu japprova r-rapport tal-Kummissarju. Remarka li jrid jintbagħat messaġġ li mhux aċċettabbli li dan l-aġir ta' nuqqas ta' verità jitqies qisu xejn mhu xejn għax qal li dan in-nuqqas jimmina d-dinjità tal-Parlament. Id-Deputat Nazzjonalista Mark Anthony Samut qal li dan ma kienx attentat ta' xi ħadd li prova jxerred informazzjoni ħażina u sostna li Dr. Borg ikkorreġa ruħu f'intervisti sussegwenti. Għal li aktar minn hekk f'intervista f'Mejju tas-sena li għaddiet, Dr. Borg skuża ruħu pubblikament u korreġa il-pożizzjoni tiegħu. Fi qbil id-Deputat Joe Giglio qal li ma tagħmilx sens li ssir sanzjoni biex Dr. Borg jitlob apoloġija meta diġà għamel dan aktar milli kien mitlub minnu. Is-Segretarju Parlamentari Jendellul qal li Dr. Borg naqas milli jikkopera mal-Kummissarju u qal li huwa kundannabbli li d-deputat jipprova jqarraq bil-Parlament. L-Speaker Angelo Farrugia li kellu l-casting vote ivvota kontra li jittieħdu aktar passi fil-konfront ta' Dr. Borg wara li qal jibbaża l-osservazzjoni li jagħmel il-Kummissarju tal-Istandards u staqsa dwarhom. Intant il-Kumitat tal-Istandards ivvota kontra li jittieħdu aktar passi fil-konfront taż-żewġ ilmenti tad-Deputat Carola Kulina fuq ir-reklamar tal-Gvern mill-Ministru tal-Edukazzjoni Clifton Grima u l-Prim Ministru Roberta Bela. Fiż-żewġ każi il-Kummissarju qal li dan ir-reklamar kien imur kontra l-etika għax intużaw fondi pubbliċi. Fiż-żewġ każi wkoll in-naħa tal-Gvern votaw kontra l-approvazzjoni tar-rapporti filwaqt li n-naħa tal-Oppożizzjoni votat favur. Id-deċiżjoni finali tieħdet mill-Speaker tal-Kamra Angelo Farrugia li vota kontra għax qal li l-linji gwidi dwar ir-reklamar governattiv għadu mhux jiġi nforzat bil-liġi. Id-Deputat Mark Anthony Samut qal li minkejja dan il-Kummissarju tal-Istandards xorta sab ksur tal-kodiċi tal-etika.